Christmas in the Capital din is-sena se jkollu 25 attività u attrazzjoni fuq medda ta' xahar. Fit-tnedija ta' dan il-programm li din is-sena jinsab ukoll forma ta' kalendarju li juri xem f'kull ġurnata fil-kapitali, iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef qal li dan il-programm jinkludi dwar il-ġodda li bihom se tkun imżejna l-kapitali, is-siġra tal-milied fi Pjazza Ħelsien u li se jkun fiha seba' solari b'aspett tradizzjonali Malti li għalissa tibqa' sorpriża, il-presepju artistiku ħdejn id-daħla l-Konkatedral ta' San Ġwan u l-qofol tal-attivitajiet lejlet l-ewwel tas-sena fi Pjazza San Ġorġ. Naħseb aħna dejjem nipprovaw intejbu fuq il-snin li jkunu għaddew bħala Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta l-Poplu Malti qed jistenna affarijiet speċjali f'dan l-isbaħ żmien tas-sena. Pereżempju s-sena l-oħra introduċejna l-ewwel darba, ngħid l-ewwel darba għaliex kienet inqatat waħda mill-isbaħ tradizzjonijiet Maltin il-Purċissjoni ta' Ġesu Bambin. Din se tkun waħda mill-attivitajiet ewlenin li se jkun qed norganizzaw ukoll fil-Christmas in the Capital. Imma mbagħad naturalment hemm attivitajiet ta' divertiment, ta' korijiet, ta' kantanti, ta' akrobazija, ta' teatru, ta' triq, ta' animazzjoni, ta' triq, ta' pop-up events. Dwar il-kunċert li wassal għall-ewwel sigħat tas-sena d-dieħla, Jason Mikallef qal li fil-jiem li ġejjin se jitħabbru l-mistiedna internazzjonali li se jkunu fi Pjazza San Ġorġ. Is-Sur Mikallef qal li din is-sena żdiedet triq in-nofsinhar bħala parti mill-kalendarju tal-milied fil-kapitali. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li din l-inizjattiva ndalan li toħloq ambjent ta' ferħ u serenità fejn kull min iżur il-belt jieħu pjaċir f'attivitajiet mużikali, kulturali u artistiċi. Dan huwa investiment ta' €900,000 li għandu lan li joħloq memorji mill-isbaħ għall-poplu Malti u għawċi fi żmien il-miliet fejn bis-saħħa tal-kultura qegħdin nistiednu lin-nies li jiġu fil-Belt Valletta u noħolqu din il-maġija li tant hija marbuta mal-jiem mill-isbaħ tal-miliet. Fost avvenimenti oħra fil-programm Christmas in the Capital għal din is-sena se jkun hemm ukoll workshop għat-tfal fil-Valletta Design Cluster.